Il-budget li ġie ppreżentat nhar it-tnejn u budget li fi sfond ta' kriżi finanzjarja f'pajjiżi viċin tagħna iwassal messaġġ ta' fiduċja fil-familji u tfal Maltin u Awċin. Dikjarazzjoni ċara li għamel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt il-programm Bondi Plus it-tlieta filgħaxija. Messaġġ ta' fiduċja fil-familji tagħna u fit-tfal tagħna huwa messaġġ tajjeb ħafna. U budget ukoll li wassal messaġġ ta' stabilità. Li l-investitur li ġie fetaħ fabrika u Malta ħaddem mitruħ magħhom mistrieħ. Mhux se jkollu gvern li għada filgħodu jqumu jfajjarlu taxxa ma saqajh. Dan kien budget spjega l-Prim Ministru favur il-familja, it-tfal, iż-żgħażagħ, il-ġenituri iżda wkoll favur l-anzjani. Ċevejt ħafna messaġġi minn anzjani, pereżempju, di l-allowance il-ġdida għall-anzjani li għandhom 80 sena u li qegħdin jgħixu d-dar tagħhom, mhux marru f'San Vincenz, mhux marru f'dar tal-anzjani, qed jgħixu fid-dar tagħhom. Lil dawn l-anzjani qed ngħidulhom isma' aħna nammirawkom, nammiraw lill familji tagħkom li qed jieħdu ħsiebkom. Sa ndaħlu idejna fil-bwiet tal-taxxi tal-poplu tagħna u parti minn dak it-taxxi intuhomkom. Waqt Bondi Plus il-Prim Ministru kien mitlub iwieġeb għal 3 reazzjonijiet ta' Joseph Muscat fil-konferenza tal-aħbarijiet wara l-budget. Joseph Muscat ovvjament ma kienx attent waqt li konna qed naqraw id-diskors tal-budget. Reġa' ma kienx attent. U reġa' kien aljenat, ma kienx attent tal-budget kollu. Jien naħseb li kien aljenat għal ftit, issa jidher li kien aljenat għal ħafna. Mistoqsi raġuni għalfejn il-Gvern ma żammx il-weda li jnaqqas l-income tax, Lorenz Gonzi qal li fi żmien fejn l-ekonomiji ta' pajjiżi viċin tagħna qed jikrollaw ma jkunx passaq li jiddaħħal tnaqqis fl-income tax. Illum in hindsight għamilna sew li ma daħħalniex. Namlu sew jekk indaħlu jekk is-sitwazzjoni tejjeb iva, jekk is-sitwazzjoni ekonomika mondjali titjieb, namlu wkoll. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar dak li Joseph Muscat se jaħlu l-pjan tal-Kummissarju Ewropew John Dalli biex jonqsu l-kontijiet tal-enerġija. John Dalli ma ppreżentax pjan imma John Dalli ġibdilna l-attenzjoni li hemm investituri li huma lesti jinvestu f'tip ta' impjant partikolari li l-proposta qed tiġi studjata. Imma impjant da mhux pjan, impjant. Jiġifieri power station oħra bil-niftehmu. Il-Prim Ministru esprima sodisfazzjon tiegħu għal fatt li n-numru ta' nisa fid-dinja tax-xogħol qiegħed dejjem jiżdied. 10 snin ilu kellna 32% tal-workforce tagħna nisa. Dis-sena biżna l-40%. Ma ebda pajjiż li f'10 snin għamel dil-qabża fenomenali li għamilna aħna taħt il-gvern li qed immexxijina. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru wieħed li se jkompli jkun iffukat fuq politika favur ix-xogħol u l-familja. Li nħalli dal-pajjiż jiġi umiljat bħalma qed jiġu umiljati pajjiżi oħrajn. Mhux sakemm inkun Prim Ministru jien. Matthew Bonnet għal Net News.